Tul l-2021 il-Gvern Malti se jdaħħal fis-seħħ aktar miżuri li jkomplu jgħinu lit-tessut tal-poplu Malti Wawċi fis-setturi ekonomiċi u soċjali. Kif imħabbar mill-Gvern fil-budget li għadda, il-COVID Wage Supplement tan-negozji l-aktar mill-quta ħażin kawża tal-COVID-19 mistenni jkompli sa mill-lanqas Marzu illi ġej. Din il-miżura se tiswa madwar 40 miljun euro fix-xahar u sa issa għenet il-fuq minn 100,000 ħaddiem u salvat aktar minn 20,000 negozju fi żmien ta' sfida. Fl-ewwel ġimgħat tas-sena l-ġdida l-Gvern mistenni għal darb'oħra jqassam il-vouchers ta' 100 euro lil kull resident tal-fuq minn 16-il sena. Il-miżura li tiswa 50 miljun euro se tkun qed tkompli fuq is-suċċess tal-iskema preċedenti bilan illi tkompli ssaħħaħ is-suq intern u tistimula aktar l-ekonomija. 60 euro mill-voucher se jkunu jistgħu jissarfu għall-akkomodazzjoni, ristoranti u barijiet u 40 euro se jissarfu fi ħwienet bħal dawk tal-ħwejjeġ jew inkella oħrajn li joffru servizzi bħal barbiera u stilisti tax-xahar. Apparti lotjiet brabta mal-COVID-19 in-negozji se jkunu qed igawdu wkoll minn żieda fl-eżenzjoni fit-taxxa tal-VAT. Wara li Gvern Laburista beda jinċentiva persuni li jkunu qed jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom, persuni eligibbli għall-iskema tal-first time buyers se jkunu eżenti mit-taxxa tal-boll fuq l-ewwel 200,000 euro tal-prezz tal-proprjetà illi jkunu se jixtru. Tul is-sena l-ġdida illi matula mistennija nirċievu l-vaċċin tal-COVID-19 bl-aħlas, il-Gvern se jdaħħal ukoll żiediet fil-pensjonijiet. Fil-fatt, tul l-2021, il-pensjonanti se jirċievu żieda ta' 5 euro fil-ġimgħa. L-anzjani l fuq minn 70 sena se jibbenefikaw ukoll minn servizz tal-linja b'xejn biex din il-miżura se jgawdu minnha ma' 19,000 anzjan. 40,000 familja b'aktar minn 60,500 tifel u tifla se jibdew jibbenefikaw minn żieda fiċ-Children's Allowance. Il-Gvern se jagħti għotja sa massimu ta' 1,000 euro biex itaffi mill-ispejjeż relatati mal-proċess tal-adozzjoni. L-għotja se tagħti l-opportunità lil dawk li jadottaw tfal lokalment jibbenefikaw ukoll mill-għotja tal-adozzjoni. Fl-istess ħin il-Gvern se jżid l-allowance għal tfal bil-foster care allowance b'520 euro oħra fis-sena għal total ta' 5,720 euro.